din tqajt xi erba' darbiet miegħu mal-Papa. Naf li kien iħobb ħafna lil Malta, wiċċi ma kienx jiftakru ma' kull darba li ngħidlu isma' minn Malta l-isqof ta' Malta kien juru interess u jistaqsini fuq Malta. U niftakru ż-żewġ affarijiet importanti li għamel l-ewwel nett il-San George Preka għaliex għamlu kanonizzah u t-tieni anke lil meta ġew Malta. Li kien kuntent ħafna li ġew Malta. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Monsinjur Arċisqof Paul Cremona. Minnaħa tiegħu l-isqof awżiljarju Charles Cicluna li ħadem spalla ma' Papa Benedittu 16 meta kien fil-Vatikan, għalli l-aħbar issorprendit lil kulħadd. Deċiżjoni li jiżdet jintqal lil Papa seta kien ilu jaħseb dwara, għaliex minkejja li qrat minnu bil-Latin kienet diġà tradotta b'seba' lingwi. L-aħħar iżenja li saret minn Papa tmur lura għall-1294 u Papa Benedittu 16 kien mar fuq il-qabar ta' dan il-Papa. L-aħħar li ġara sa fejn f'kien kien il-Papa Celestino V li kien mill-Aquila u dalgħodu hekk konnet niftakru meta konna għadna maħsudin bl-aħbar li meta mar l-Aquila fejn imbagħad intlaqat bit-terremot il-Papa riet jivvenera il-qabar ta' Celestino V. U ħalla fuq il-qabar ta' Celestino V ta' dal-Papa li riżenja il-palju tiegħu. L-Arċisqof Paul Cremona wieġeb għal minn kien qajjem dubju meta ntażel il-Kardinal Ratzinger biex isir Papa meta kien diġà anzjan. Il-Papa Ġwanni 23 li nħobbu ħafna, ġie eletta 78 sena. U żamm sa 83 għamel il-Konċilju l-ewwel wieħed li ħareġ ta' 83. Jiġifieri rridu nemmnu li minn barra s-saħħa fiżika u hekk li l-Papa qal li ma jħossux li għandu iktar, hemm ukoll ċertu saħħa spiritwali li permess tiegħu l-mulej kapaċi jagħmel ħwejjeġ kbar anke permess ta' persuni li huma mdaħlin fl-età. Fit-28 ta' frar li ġej, fit-8 ta' filgħaxija, il-Papa Benedittu 16 jirriżenja uffiċjalment u ser imur joqgħod għal ftit żmien f'Castello Gandolfo biex imbagħad wara jmur joqgħod f'monasteru li bħalissa jinsab Vojt. Minn hemmhekk imbagħad jibda l-proċess biex jiġi elett Papa ġdid. Ma wara 28 ta' frar fit 8 ta' filgħaxija, is-sede tal-Papa, sede papali, sede ta' Ruma hija vaganti, tkun vaganti. Għal jibda l-proċess biex jintażel is-suċessur. U il-Vatikan stess ikun fidejn il-Kamerlengo, huwa terminu tekniku bħalissa huwa il-Kardinal Bertolo. Ma dak il-Kardinal jħossib l-andament tal-affarijiet irid jibda jikkonsulta l-kardinali sħabu biex jippreparaw għal konklavi u hemmhekk l-elezzjoni. U issa mhuwiex esklus li l-Knisja Kattolika jkollha l-ewwel Papa minn pajjiż tat-tielet dinja. L-Ispirtu Santu l-ewwel kienu Taljani biss. Mbagħad kissirna li kienu Taljani biss għax kellna Pollak u kellna ieħor li huwa Ġermaniż. Nittama li jissa tkun it-tielet punt li se nagħmlu li jkollna Papa ġej minn daw il-Third World Countries, nittama jkun Afrikani, jkun South American, dik il-qalba. Ma ovvjament iktar importanti mill-kulur tal-ġilda, iktar importanti mill-post fejkun li jkun Papa li verament jkun jista' jmexxina. Allura hemmhekk iċċedi lej dak li hija nemmnu lill-Spirtu Santu jibqa' magħna. Ma ninsewx l-Asja, L-Asja wkoll.